Σας ευχαριστώ. Το λόγο logo για δύο λεπτά η κυρία Μίτση. Sur President, Signora Ombudsman, nixtieq l-ewwel net nawgralek tal-li rġajt ġejt eletta bħala l-Ombudsman Ewropew għal din il-leġislatura. Kemm hija f'din il-kariga, Emily O'Reilly uriet determinazzjoni, enerġija u effiċjenza fil-kariga tagħha. Konvinta li f'dawn il-ħames snin ġejjin flimkien mal-Parlament Ewropew u l-Kumitat Peti ser isir progress fil-kwalità tal-Amministrazzjoni għall-ġid taċ ċittadin Ewropew. Is-sena l-oħra kienet sena transitorja, pero ir-rapport tal-Ombudsman u wieħed tajjeb ħafna innovattiv u kol user-friendly. Iżda maridu bleb da dubju naħsbu l-Unjoni Ewropea laħqet il level aċċettabbli ta' akkontabilità u trasparenza. Infatti nuqqas ta' trasparenza u aċċess għall-informazzjoni huma l-ilmenti l-aktar spessili siru. jsiru. Barra minn hekk, terzi ta' ċittadini Ewropej jaħsbu li l-vuċi tagħhom ma tiswiex. U importanti li ċittadini ma jitlifx il fl-istituzzjonijiet tagħna specialment fi zmin me ta' fil-proġett Ewropa t-tigber. Mod biex dan ma' jisirx u biex nimx l ddim u nżomu li ċittadin fil qalba ta' deċizjoni jittana u l-integraw l-interess ta' ċittadin fil-xol tal l u l-istituzjoni jittkolla Ewropej. Irridu nizguraw governanza serja u rridu nizguraw li ċittadin jara u jħossa din is serjeta Ninnota bi' pjaċir li aktar minn 23.000 ċittadin sabu għajnuna mill-Lombardzman. Però ni nota li sfortunatament minoranza biss tal-elementi jaqgħu taħt il-kompetenza diretta tal-Ombudsman, għalhekk biex dan l-uffiċċju importanti jkun ta' servizz aktar effettiva ċittadin, irridu ntejbu il kanali ta' informazzjoni lejn iċ-ċittadin biex ikunu aktar marfa fuq id-drittijiet tagħhom. Irridu niżguraw li kull ċittadin ikollu aċċess għall uffiċju tal-Ombudsman mingħajr diskriminazzjoni man min mhux abilitat b'sistemi diġitali u għalhekk ma jistgħux jikkomunikaw online. Irridu naraw follow-up efficienti għall elementi biex bekk iċittadin ma jħossux injorat. Irridu fuq kollox in astrużmin ta' dawk il-kazi taħt investigazzjoni biex bekk issir ġustizja jew tinstab soluzzjoni minn ar dewmin. Fl-ħarnet nishtiq nawgra ma tajba l-Sinjura O'Reilly u minn ringrazzjata l-kooperazzjoni un pen lejn lej din il-pozizjoni tant oneruza. Grazzi. Sa' tollogu l Panie przewodniczący, też gratulacje dla pani rzecznik. Jej sprawozdanie pokazuje, że Unia cierpi na deficyt transparentności i bardzo często zdarza się tak, iż to instytucje narodowe są bardziej przejrzyste niż instytucje unijne.